Nistedinkom ninġabru ftit, jekk iżjed qrib il-kappella. Ħanagħtu bidu għal iċ-ċelebrazzjoni tagħna. Il-pjazza ħadet il-ħajja l-lejla u x'veru. Ħadet il-ħajja mhux biss għax aħna imma ġibna wkoll il-pezzana u x'veru l-annimali. Hekk li eżis mhux biss għalina imma bħal min għamilhom. U min għamilhom il-pezz. Għamilhom Alla u x'veru. Fil-fatt, hekk xtaqt nibdew din is-silta llum, naqraw silta fejn niftakru li Alla proprju ħalaq anke l-annimali, mhux veru. Ħaniġġabru ftit kien u nibdew minnu sabiħina fuq ngħidu l-ilmu tal-ħolqien. Tajjeb, min jafu jiena qatmija xi ma nafx kanta waħdi. Tajjeb. Ħaġu qalbi inatini tlewa għattarni mlija bittarita sewa sabiħa ħajja metaj mimlija blima badalla li għala għalija. Kif? Għajra għanna għalġija madwarna u mejja bija għalija u għalija. Bl-isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispirtu s-Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Mulej, għanna ġbarina fl-imkien il-lejja, għanna u niċċelebraw il-festa ta' San Anton Abbati, u bl-istess kien niftakru li nistgħu narfuk ukoll f'dak li jitiħlaq madwarna bil-walqien sabiħ. Għalek għanaqraw sitta bil-dik tal-ġenesi. U għal Alla ħat nissa l-art klejja ħajja skont ġensom. Bejjem tad-dar, annimali li jitkaxxu u bejjem selvaġġi skont ġensom. U hekk sar. U għamel Alla il-bejjem selvaġġi skont ġensom u bejjem tad-dar skont ġensom. U l-lejja kollha li jitkaxkru buqlat skont ġensom. U ra Alla li kien tajjeb. U għal Alla ħanagħmlu l-bniedem fuq is-sura mixtieqa tagħna u jaħdmu fuq il-kut tal-baħar, fuq it-taj tal-ajri, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-lejja li jitkaxkru buqlat. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijiet. U xbijiet Alla ħalqu, raġel u mara ħalqu. U berikom Alla u għalilhom trissu waqtu il-lewlat u aħmuha u saltu fuq il-kut tal-baħar, it-taj tal-ajri u l-lejja kollha li jitkaxxu fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmlu s-siera fuq uċlar, is-siċar kollha li jagħmlu l-frott iż-żerrija, dawn kollha jkunu għal-lejxin tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-taj kollu tal-ajru u l-lejja kollha li jitkaxxu fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom u hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma għamel u għal kollox kien tajjeb ħafna u daran u seba' is-sitt jum. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-qalb. Kemm hija ċara u x'veru. Għalin naħdmu fuqhom aħfu mhux iġifieri. Pruvaw uru saħħitkom kontrihom ta' mhux dik taħkem imma hu b'sib. Mela Alla stess għallilna l-bnedmin biex nieħdu b'sib il-ħolqien sabiħ li hu stess ħares lejh u naf dik kien. Wara kellhom itolbu il-mulej sabiex ikompli
bdejna nieħdu snieb l-annimal u l-ħolqien ta' madwarna. Imma wkoll biex aħna nibqgħu narfu bid-djubija u l-kobor tagħna fil-ħolqien ta' madwarna. Għalhekk nitolbu flimkien, ismana nitolbu mulej. Missierna li inti tismewi jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun il-bnitin kif is-sema qed taflak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna l-tabitna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La taħħalniex fil-tiġri isma. U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Illi ġed lill-glorjuż Qadis San Anton. Inġarrab minn kull tentazzjonijiet jagħti bla ħsara minn fuq it-taqbid kollu ta' din id-dinja. Għati l-għaddejja tiegħek illi jimxu l-qudiem l-eżempju tal-għaġeb tiegħu u nekirsu bit-tiġrib ta' din il-ħajja bid-talb u l-mertu tiegħu. Bi Kristu Sidna. Amin. Jilqgħu il-barka tiegħek mulej dawn l-annimali li biha jkunu mħarsa fil-ġisem u bl-interċessjoni ta' San Anton. Ikunu meħlusa bikull ġen bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-missier u tal-idel tal-Ispirtu Santu. Imissa taħna bil-għom kħed bieħ, okej? Taħna koddu għara xulxin għamijat, naqdu fil-lira dinna biex naqdu minn hawnhekk ħalli jokka George prepara tidika l-annimali stess, ħalli jibirku għana l-annimali, u xbira da. Tajjeb?